Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech insista fuq il-bżonn ta' aktar kuxjenza fuq l-importanza tas-servizzi tal-emerġenza. Dan qalu l-ġimgħa filgħodu waqt żjara li jagħmel lis-sezzjoni marittima tal-Protezzjoni Ċivili li tinsab f'Kordin fejn iltaqa' mal-ħaddiema li ta' kuljum jagħtu servizz lil poplu Malti u Awċi. Waqt din iż-żjara Bernard Grech seta' jifhem l-importanza tax-xogħol ta' dawn il-ħaddiema, xogħol li hu indispensabbli u li jirrikjedi ħafna ħin il-bogħod mill-familja. Bla dubju s-servizzi kollha f'dan il-pajjiż fejn jidħlu l-armata, l-pulizija, ovvjament anka s-servizz tal-pumpira tagħna dak li ngħidulhom il-firefighters, però huma wkoll dawk li jiġu fuq il-post biex anka isalvaw lin-nies skont ċirkustanzi, jekk ikunx inċident, jekk ikunx ħsarat, jekk ikunux anka problemi ġewwa bini. U allura huwa importanti li pajjiżna jkun ippreparat li jkun hemm l-investiment meħtieġ illi ma nixxaħħux ma' nefqa neċessarja li għandu jkun hemm f'dawn is-setturi għaliex qegħdin nitkellmu fuq il-ħajja tan-nies u l-ħajja tan-nies ma fiex valur. Għalina l-ħaddiema fil-qasam f'dan il-każ tas-CPD huma indispensabbli. Inħarsu lejhom mhux biss b'ammirazzjoni imma anke wkoll nirringrazzjahom tal-ħidma kbira li għamlu għal pajjiżna u naraw setturi li rridu nkomplu ninvestu fih ħalli il-poplu Malti u Awċi ikun salvagwardjat. Id-Direttur Ġenerali tas-CPD Peter Paul Koleiro spjega li l-ħidma tal-pumpieri f'din it-taqsima ma tinvolvix biss każijiet fuq il-baħar iżda anke każijiet fuq l-art, sitwazzjonijiet li jistgħu jikkawżaw periklu kbir għal ħaddiema. Fil-fatt mhux l-ewwel darba li smajna b'każijiet taqsim il-qalb fejn ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili jispiċċaw iweġġgħu huma stess waqt li jkunu għaddejjin bix-xogħol tagħhom ta' salvataġġ. Għaldaqstant kif spjegalna d-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili, dan ix-xogħol jirrikjedi ħafna attenzjoni, taħriġ u ippjanar kontinwu. Kumment li tal-Net News Koleiro qal li f'sena l-Protezzjoni Ċivili tlaħħaq ma' kważi 7,000 inċident, b'madwar 2,000 minnhom jinvolvu każijiet ta' emerġenza fit-toroq. Peter Paul Koleiro semma kif bejn 3 u 4 inċidenti fil-ġimgħa normalment jinħolqu permezz ta' nirien fid-djar, statistika allarmanti li hemm bżonn iżjed għarfien dwarha. Għaliex fi kliemu mhux biżżejjed li l-faċilitajiet tal-Protezzjoni Ċivili ikunu mamra bl-aħjar apparat u tamir, iżda jeħtieġ iżjed għarfien sabiex jiġu evitati dawn l-inċidenti. Inċident jista' jiġri lil kulħadd anke meta wieħed ikollu kollox ippjanat u meta jiġri inċident wieħed irid ikollu bżonn l-għajnuna tas-servizz tal-emerġenza. Allura wieħed għandu jkun jaf xaw fil-pajjiż u l-għajnuna li huma jagħtu sabiex ukoll ikun jaf x'jista' jiġi bżonn u kif ħajaħdmu. Però l-iktar ħaġa importanti huwa li wieħed jipprova jipprevjeni l-inċident milli jiġri. Mhix l-għarfien tas-servizz tal-emerġenza biss, imma anke li wieħed jipprova jieħu passi u miżuri biex nollu l-livell tas-saħħa u s-sigurtà u naqsu l-inċidenti milli jiġru. F'din iż-żjara ġie spjegat li preżentament għaddej xogħol ta' rinnovar fiċ-ċentri tal-Protezzjoni Ċivili bil-ħsieb li fix-xhur li ġejjin jinfetaħ ċentru tal-Protezzjoni Ċivili fil-Matab u anke fil-Florjana. Preżenti għal din iż-żjara mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm id-deputat Derin Karabot u l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus.